Sa 5 xhur qabel ma seħħ il-hacking fuq il-Bank of Valletta, l-FBI diġà kienet tissegwi dak li qed iseħħ f'Malta f'dak li kien possibilità ta' tentattiv ta' hacking mill-Korea ta' fuq. Dan kwotatu l-Gazzetta Times of Malta. Lura fi frar li għadda l-Bank of Valletta sofra cyber attack fejn ġie rrappurtat li ġew misruqa ma' 13 miljun euro li ħafna minnhom għalkemm mhux kollha ġew irkuprati. Informazzjoni mibawta mid-Dipartiment tal-Ġustizzja Amerikana li l-Gvern Malti l-għada li l-BOV temporanjament spiċċa offline fi frar li għadda wera dettalji dwar kif dan il-hack probabilment ġie minn grupp mill-Korea ta' fuq magħrufa bħala Lazarus. L-FBI tal-Istati Uniti kien diġà qed jinvestiga tentattivi ta' hacking mill-Korea fuq Malta kważi 5 xhur qabel ma seħħ l-attakk fuq il-BOV. Fil-fatt l-istess sinjali ta' tentattivi saħansitra ġew innotati ftit ġimgħat qabel l-attakk fuq il-Bank Malti. Il-hackers kienu il-kawża ta' inkonvenjent kbir kif il-komunità kummerċjali friżat minħabba dawn l-attakki kif huma rnexxielhom jidħlu fis-sistemi tal-IT tal-BOV u jaħtfu l-miljuni. Il-Bank of Valletta b'mod temporanju kien waqqaf is-servizzi tiegħu mal-uffiċjali tal-bank realizzaw li kien hemm riskju. Il-bank kien waqqaf is-servizzi kollha tiegħu offruti mill-ferat imma wkoll online. Fil-fatt, il-klijenti tal-bank ma setgħux jiġbdu flus mill-ATMs fost oħrajn. Għalkemm l-awtoritajiet itraċċaw ħafna mill-fondi misruqa, sorsi involuti fl-investigazzjoni qalu li kważi €1 miljun sparixxew u x'aktarx li qatt ma jiġu irkuprati.